Issa uffiċjali ir-raġuni għaliex l-eks Prim Ministru Joseph Muscat derlu li ma kellux jattendi għax-xhieda tiegħu fil-qorti fil-każ dwar it-tliet sptarijiet pubbliċi li Gvern Laburista mmexxi minnu kien għaddihom lil Vitals Global Healthcare. Dan wara li 60 qabel ma kellu jixed huwa kien informa lil qorti li kien ser ikun imsiefer. Dan għaliex jidher illi bejn is-7 u d-9 ta' Diċembru Muscat kien jinsab Dubai għal Global Family Office Investment Summit. Dokumenti li kiseb Net News jindikaw li l-eks mexxej Laburista li jista' jiftaħar bl-unur tal-aktar raġel korrott fid-dinja s-sena 2019 kien wieħed mill-mistiedna speċjali għal din il-laqgħa organizzata mill-familja Ritossa taħt il-patronċinju tax-Xejk Saker bin Mohammed Al-Qasimi. Sissa mhux magħruf min u għal liema raġuni ġie mistieden Muscat għal summit fost persuni illi komplessivament il-ġid tagħhom ilaħħaq il fuq minn $4 triljun. Għaldaqstant, wieħed jistaqsi lil min kien qiegħed jirrappreżenta Joseph Muscat jekk mhux lilu nnifsu jew lil xi ħadd ieħor. Ir-rabta ta' Joseph Muscat ma' Dubai mhux xi waħda ġdida kemm il-darba siefer lejn l-Emirati Arab Magħquda anke waqt l-aħħar jiem ta' tmexxija tiegħu fit-tmum tal-pajjiż, preċiżament bejn il-miliet u l-ewwel tas-sena ta' sena ilu. Dan fil-waqt illi fl-aħħar ġimgħat Muscat xaħat allegazzjonijiet illi kien qiegħed jipprepara li jemigra lejn dan il-pajjiż. Dan kollu wara illi din il-ġimgħa waqt ix-xhieda tiegħu fl-inkjesta pubblika brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, l-ex Chief of Staff tiegħu Keith Schembri sostna li ma kien jagħmel xejn minn wara dar Muscat u insista illi kien informah li l-kumpanija 17 Black sida kien l-imprenditur Jorgen Fenech. Għalkemm l-eks Prim Ministru Joseph Muscat baqa sal-aħħar jgħid illi ma jafx ta' mini 17 Black. Taqama nies fil-qasam tan-negozju kollha, taqama kulħadd. So it came as a surprise to you that you own 17 Black? Yes, if it is so. I don't know who owns it. Francesco Catania, għal Net News.